Din ir-rokna hija miġjuba mill-paġina ta' Facebook Kelma Kelma. Esopu kiteb ħafna ħrejjef sbieħ, il-koll ituna talima importanti. Brother Henry qabad uħud minn dawn il-ħrejjef u dawwarhom f'taqbiliet li jinżlu l-tasel. Ejja nisimgħu il-ħrafa tar-Raj il-Giddib. Malli daħlet ir-rebbija, ħdura u art ma' kullimkien, wieħed raj sa' in-naċċ tiegħu għall-kien ħlejju tal-widin. Darba ddielu ħsib minn rasu. Qal irrid nitħaq bin-nies. Għajat b'saħħtu lupu, lupu, u dlong ġew basluċ jew b'fis. Meta resqu ħdejh qalilhom, rid illum niċċajta ftit. Dawn telqu l-koll lejn darhom, min igerger, min imqit. Meta ddew ftit jiem ta' sħana, ir-raj xtaq xi żewġ ċajtiet. Reġa' għajat lupu, lupu, u n-nies reġgħet għal xejn ġiet. Iżda darba kien qed jira. Meta l-lupu feċċ fil-ħin, għal-kemm għajat tal-għajnuna, ħadd ma der minn nies qlubin. Hekk jiġrilu minn spiss jikdeb, fl-aħħar qatt ma jkun hemm nut, jew inkella żgur jinqabad kif jallimna sew l-għajdut. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom, ta' Mena Estate, ta' Nenu the Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġina ta' Facebook Kelma Kelma.